5 nisa li jesperjenzaw tqala li ma kinux qed jistennew u li ma sabux l-appoġġ mingħand il-familja tagħhom qed jingħataw refuġju u l-għajnuna li għandhom bżonn f'dar tan-nieqathom. Dar fil-Mosta li permezz ta' numru ta' volontira u professjonisti tagħti is-sapport lin-nisa li jsibu ruħhom fi kriżi għax ma jkollhomx is-sapport finanzjarju meħtieġ jew dak mill-familja meta jinqabdu tqal. L-uffiċjal amministrattiv tad-dar Kristi Żammit ħaditna lura għall-ħsieb wara tan-nieqathom. Bdejna nindunaw li ċertu ommijiet qed ikollhom jitilqu mid-dar għax jista' jkun li l-ġenituri tagħhom mhumiex jaċċettaw it-tqala ta' din it-tifla tagħhom. B'hekk qed bdew jgħidulna jekk jiena ħanżomm it-tarbija jiena ħanispiċċa homeless. Mela hemmhekk aħna l-omm maħniex intuha s-sapport kollu li kellha bżonn u b'hekk ftaħna l-ewwel shelter tagħna dar ta' nieqathom. In-nisa li jrikorru għall-għajnuna f'din id-dar irid ikollhom aktar minn 18-il sena. Id-dar tesa' 6 nisa li jistgħu jmorru jgħixu fiha minn meta jkunu tqal sa sena wara li jweldu. Aħna f'dak il-1 year l-iskop huwa li l-om tqum fuq saqajja, terġa' tmur lura xogħol, indaħlu t-tifla ġo child care jew x'imkien biex l-om tkun tista' tmur lura għax-xogħol u aħna nintegrawha wkoll fil-komunità. Kristi rrakkontat storja li missitila qalba meta mara kienet f'xifer li tagħmel abort iżda bl-għajnuna li sabet minn dar tan-nieqathom komplit bitqala u weldet it-tarbija. Kienet ordnat ukoll abortion pill online, kienet kważi ħatoħodha. Mbagħad bdejna mmorru maħant il-gajni biex tibda tara l-ultrasound u tibda tħoss it-tarbija tagħha u anke tara l-heartbeat u tisma' l-heartbeat. Bit-bissima qalet li baqgħet tmur magħha l-kull appuntament għax ma kellha lil ħadd u tul it-tqala ngħatat dak kollu li kellha bżonn. Issa l-om qiegħda f'stat ħafna tajjeb, jiġifieri dik kienet xi sena ilu, u ma ddeċidiet li t-tarbija ma żommix magħha, però t-tarbija tagħta l-adozzjoni u b'hekk din it-tarbija ferħet koppja oħra li ma setax ikollhom tfal. Kristi spjegat li llum hemm kuntatt bejn il-ġenituri adottivi, l-om bioloġika u tifla biex l-om tista' tiltaqa' ma' bintha fl-istess ħin li din iċkejkna qed tferraħ familja oħra. Fil-waqt li qalet li kull każ huwa differenti, Kristi appellat biex bħalma llum din il-mara qed tgħix b'ferħ f'qalba u t-tifla qed titrabba bożza f'familja, nisa li jinqabdu tqal u jkollhom bżonn l-għajnuna ifittxuha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.